Inti bħala negozjant ma tistax tkun partiġan, tkun oġġettiv. Tan irrealizzaw li jekk l-edukazzjoni tkun sob bħal ħaddiema tagħna jkunu sobbi wkoll. Tista' tina spjega ħafifa ta' x'inhu FDI, Foreign Direct Investment? U l-pagament tiegħek jeħel x'imkien għax jiġi konsidrat from a high risk location. Il-Kamra ta' Kummerċ inkwetata fuq dal-iżvilupp? U m'għandniex nies li ġew proċessati fuq tax evasion u money laundering. Kulħadd jagħmel kollox sew. Kulħadd Anġelu. Jekk irnexxielna noħorġu minn din lista malajr, l-impatt tagħha fuq l-ekonomija tagħna ma jkunx wieħed kbir. Għatta ċi 6 xhur nagħmel naqra soliter fil-għodu, u mbagħad imur il-ġim wara nofsinhar, mbagħad niġi lura. Mbagħad kienu qabdu nagħmel xi affarijiet ċuċeski għax kont nitlob lil nagħmel, mbagħad kont norqod. Taħseb li l-gvern għandu jintervjeni f'dal każ? Mill-ewwel ta' Jannar law jiena jgħid niftaħ emails li jgħidu li l-prezz ta' dak jiżdied il-prezz ta' dak anke minn barra minn Malta qed nitkellem. Korruzzjoni waħda mill-affarijiet li jista' jkollok f'ekonomija. Gaġo Malta stess minn nord tas-Sawt jaf ikollok problema ta' kultur.